L-Aġenzija tal-Programmi tal-Unjoni Ewropea organizzat iċ-ċeremonja tal-għotjiet għall-2025 fejn ġew allokati aktar minn 17 miljun euro fondi Ewropej lil 195 proġett f'Malta taħt il-programmi Erasmus Plus u l-Korp Ewropew ta' Solidarjetà. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej u implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi faħħar il-prestazzjoni b'saħħitha ta' Malta fl-użu tal-fondi Ewropej u saħaq li dawn il-proġetti se jappoġġjaw edukazzjoni inklusiva, taħriġ vokazzjonali, żvilupp tal-ħiliet diġitali u ekoloġiċi u partiċipazzjoni attiva taż-żgħażagħ fis-soċjetà. Il-Ministru ħabbar ukoll il-UEFA se ssaħħaħ ir-rwol tagħha biex tappoġġja l-aċċess ta' Malta għal fondi maniġġjati direttament mill-Kummissjoni Ewropea. Din l-inizjattiva se tgħin biex Malta tattira aktar riżorsi u tappoġġja proġetti ambizzjużi. 195 proġett li se jkunu kofinanzjati f'fondi tal-Unjoni Ewropea madwar 17 miljun euro se jkunu qegħdin iseħħu minn NGOs, istituzzjonijiet edukattivi kif ukoll anka aspetti min-naħa tal-kummerċ illi l-kol se jwasslu biex isir taħriġ kif ukoll anka laqat ma' pajjiżi oħrajn. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mis-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għal Fondi Ewropej u implementazzjoni tal-programm elettorali Jonathan Vassallo u l-Koordinatur Nazzjonali tal-UEFA Raffaele Cerri. It-tnejn tennew l-importanza li l-fondi Ewropej ikomplu jiġu utilizzati b'mod effiċjenti biex iħallu impatt reali fuq il-komunità.